Matul is-sitt xhur tal-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea għawdex selqa numru sostanzjali ta' konferenzi u laqgħat tekniċi. Konferenzi u laqgħat li ħafna minnhom se jiffukaw fuq il-bżonnijiet tal-Gżira ta' Tletoliet. Iżda mhux biss, kif spjegat il-Ministru Helen Nadalli waqt laqgħa tal-Kumitat Reġjonali għal Għawdex fih dan il-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali li diskutiet l-irwol ta' Għawdex fis-sitt xhur li ġejjin. Sa jkun hemm laqgħat ukoll illi intażel Għawdex sabiex in-nies involuti f'dawn il-laqgħat jiġu Għawdex bħal pereżempju xi ħaġa illi taqa' taħt il-Ministeru tagħna wkoll ta' Dialogu Soċjali hemm il-qasam tal-mediċini fejn se jkun hawn il-laqgħa tal-mediċini illi sa ssir f'Għawdex. Il-laqgħat f'Għawdex se jservu ta' pjattaforma biex ikunu sfruttati diversi setturi li jdawru r-rotta ekonomika ta' din il-gżira. U ċermen tal-Kumitat Reġjonali għal Għawdex Joe Muscat qal li l-benefiċċji frott dawn il-laqgħat huma mifruxa fuq żewġ binarji. B'mod dirett kif ukoll b'mod indirett. B'mod dirett fis-sens ta' involviment tal-partiċipazzjoni ta' Għawdex bħala gżira reġjun, kif ukoll b'mod indirett meta qegħdin ngħidu li dan in-numru ta' viżitaturi li ser iġib magħha il-Presidenza ukoll ikunu qegħdin jiġġeneraw attività ekonomika fil-Gżira Awċija. Paul Xikluna mill-Assoċjazzjoni Awċija Turiżmu appella biex Għawdex ukoll ikun inkluż fil-mawrid kulturali offruti lil dawk preżenti għall-Presidenza. Mawrid li jaraw ukoll ir-residenti jagħmlu l-parti tagħhom. Jinżgur li ċert li ħajkun ippreparat imma nżommu ftit iktar indafa, nenfasizzaw fuq l-indafa biex ikun Għawdex ikun attrazzjoni tajba għal dawn id-delegati li se jiġu jżuruna. Fil-qofol ta' dan kollu hemm il-Maltin u l-Awċin, fid-dawl li ħafna mit-temi diskussi matul il-Presidenza Maltija jolqtu liċ-ċittadini fil-ħajja ta' kuljum. Qegħdin nippruvaw ukoll inqasmu kemm jista' jkun ħalli aktar jasal il-messaġġ li ta' kemm din il-Presidenza hija viċin in-nies.